الليلة هو مونسينيور كارميلو ريفالو. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba ta' Alla l-għaqda fl-Ispirtu Santu ħatkun ma'kom il-koll. Ejjew niċċelebraw it-tħejjija tagħna, ta' qalbna, ta' moħħna biex nilqgħu l-kelma t'Alla, Kristu li ġej biex jiltaqa' ma' kull wieħed u waħda minna. Infakrukom li qed jingħata servizz ta' qrar din in-naħħa tas-santwarju għal dawk li jixtiequ jirċievu s-sagrament tar-rikonċiljazzjoni waqt li nsellmu lilkom miġbura f'dan il-post għażiż, is-santwarju tal-Madonna ta' Pinu, u lil tant nies mill-qrib u mill-bogħod li qegħdin f'dawn il-mumenti magħquda magħna. Anke lilkom li tinsabu l-barra minn xtutna u li jissegwu din il-qudiesa u tlabtuna biex nitolbu għalikom. Ħuti, ejjew narfu in-nuqqasijiet u l-ħtijiet tagħna. Nistqar l-Alla li jista' kollox lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bl-emil, billi ħallej dmirijieti, ħtija tiegħi, bl-ikbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob l-imqazza Marija dejjem Verġni, l-anġlu u l-qaddisin kollha u lilkom ħuti itolbu għalija lill-mulej Alla tagħna. Iħenna għalina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna fil-ħajja ta' dejjem. Mulej ħnina, Kristu ħnina, mulej ħnina, nitolbu. U Alla ħanin li tista' kollox, għamel li xejn fid-dinja ma jfixkilna, aħna u nħaffu biex niltaqgħu ma' ibnek. Iżda tina l-erf tas-sema biex nissieħbu mal-istess ibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mikteb tal-profeta Iżajja. Farġu l-poplu tiegħi jgħid Alla tagħkom. Kellmu lill-qalb Ġerusalem wejdula li ntemm il-jasar tagħha tħallset ħżunita. Ħadet mingħand il-mulej darbtejn għad-dnubita kollha. Leħen jgħajjat ħejju triq għall-mulej fid-deżert, wittu għal Alla tagħna mogħdija fix-xari. Jintradam kull wied u jitniżlu l-muntanji u l-għoljiet. Kull art imħarta titwitta, kull art imħadba istir maqat u tfittx il-glorja tal-mulej. U l-bnedmin jaraw għal-kol f'daqqa għax fomm il-mulej tkellem. Itla fuq il-muntanja għolja, int li ġġib il-bxara tajba lil Sion. Olli leħnek bil-qawwa kollha, int li tagħti l-aħbar it-tajba lil Ġerusalem. Għajjat, la tibżax. Ejt li l-bled ta' Ġuda, għawnu Alla tagħkom, għawnu Sidi l-mulej li ġej bil-qawwa u jaħkem bil-qawwa ta' drijaw. Għawn u biħlasu miegħu u r-rebħa tiegħu qudiemu.
bħal raj li jira l-merħla tiegħu bid-driegħu jiġmagħha u l-ħrief fi ħdanu jerfagħhom u n-nax ireddu bil-mod imexxihom. Il-kelma tal-mulej nroddu ħajr il-Alla. Salm responsorjali nwieġbu flimkien uri lilna mulej it-tiba tiegħek u s-salvazzjoni tiegħek għatina ngħidu. Uri lilna mulej it-tiba tiegħek u s-salvazzjoni tiegħek għatina. Ħanisma' xi jgħid Alla il-mulej islemi xandar għal poplu u l-ħbeb tiegħu. Ripi tassew is-salvazzjoni tiegħu għal dawk li jibżgħu minnu biex jammar is-sebħ partna. Ngħidu uri lilna mulej it-tiba tiegħek u s-salvazzjoni tiegħek għatina. It-tiba u l-fedeltà jiltaqgħu, il-ġustizzja u s-slem jitbewsu, il-fedeltà mill-art timbet u l-ġustizzja mis-sema tixreb. Ngħidu uri lilna mulej it-tiba tiegħek u s-salvazzjoni tiegħek għatina. Il-mulej ukoll jagħti l-ġid tiegħu u artna tagħti l-frott tagħha. Il-ġustizzja qudiemu timxi u s-slem fuq il-passi tiegħu. Ngħidu uri lilna mulej it-tiba tiegħek u s-salvazzjoni tiegħek għatina. It-tieni qari mit-tieni jittra ta' San Pietru Apostlu. Ħuti eżies, dan għandkom tkunu tafu li quddiem il-mulej jum wieħed u bħal 1000 sena u 1000 sena bħal jum wieħed. Mhux għax jiddawwar il-mulej li jtemm il-wedit tiegħu kif jaħsbu xi wħud, imma qiegħed jistabar bikom għax ma jridx li xi ħadd jintilef imma li kulħadd jersaq għall-indiema. Jasal ta' bilħaq jum il-mulej bħal ħalliel. Jintemmu imbagħad ismewiet bi ħsejjes kbar. Jinħallu bin-nar l-elementi tad-dinja u l-art b'kull ma fija tkun maħruqa min-nar. La darba hekk kollox għandu jintemm, araw daqsxejn kif għandkom iġġibu ruħkom, kemm għandha tkun qaddisa u tajba ħajjitkom, waqt li tistennew b'ħerqa kbira il-miġja tal-jum ta' Alla. U minħabba f'dan il-jum li jismewiet jinħarqu u jinħallu u l-elementi tad-dinja jinqerdu bin-nar, imma aħna skont il-weda tiegħu nistennew smewiet ġodda u art ġdida li fihom tagħmmar il-ġustizzja. Għalhekk ħuti eżies, waqt li nistennew dan kollu, qisu li jsibkom fis-sliem bla teba u bla dnub. Il-kelma tal-mulej. Irroddu ħajr lil-Alla. Jekk joġobkom inqumu bil-wieqfa għall-Evanġelju. Alleluja. Alleluja. Ħejju it-triq tal-mulej. Idrittaw il-modijiet tiegħu u l-bnedmin kollha jaraw is-salvazzjoni ta' Alla. Alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Mark. Il-bidu tal-Evanġelju ta' Ġesu Kristu liben ta' Alla. Bħalma hu miktub fil-ktieb tal-profeta Iżajija, ara jinnibat qablek il-ħabbar tiegħi biex iħejji triqtek. Leħen ta' wieħed jgħajjad fid-deżert. Ħejju t-triq tal-mulej, idrittaw il-modijiet tiegħu. Hekk Ġwanni der jammet fid-deżertu jxandar ma'mudija tandima għal maħfra ta' dnubiet. U kienet murandu l-ludja kollha u n-nies kollha ta' Ġerusalemm jitamdu minnu fix-xmara Ġordan waqt li jistqarru dnubietom.
Ġwanni kien jilbes libsa tax-xar tal-ġemel biħżim tal-ġild madwar qaddu u kien jiekol ġradijiet u qasel selvaġġ. Kien ixandar u jgħid: ġej warajja min huwa aqwa minni li jien ma jistħoqlix nitbaxxa qudiemu u nħolli l-qfili tal-qorq tiegħu. Jien nammitkom bl-ilma, iżda hu ser jammitkom bl-Ispirtu s-Santu. Il-kelma tal-mulej tifħir lilek Kristu. Il-ħajja tagħna kollha kemm hija tfittxija. Il-bniedem malli jidħol fis-sens, fir-raġuni, jibda jfittex it-tfittxija għall-verità, it-tfittxija għas-sewwa. Biex ngħidilkom fi kliem li jifhmu kulħadd, jien irrid nagħti sens il-ħajja tiegħi. Pereżempju, jiena qiegħed hawn, x'ġejt nagħmel? X'inhi l-motivazzjoni li imbuttatni biex niġi hawn? Jista' jkun hemm ħafna ċirkustanzi, ħafna affarijiet, imma żgur li fil-fond ta' qalbi u f'moħħi hemm xewqa, ix-xewqa li nsib il-paċi, ix-xewqa li ngħix fil-paċi miegħi nnifsi mal-ħolqien ta' madwari, mal-oħrajn u ma' Alla. Illum nixtieq biex insibu l-paċi li qed infittxu. Niftħu qalbna l-kelma tal-Alla f'dan it-tieni ħadd tal-Avvent kif turi t-tieni xema li għadha kemm inxtelet. U se nieqaf biss fuq sentenza waħda. Il-bidu tal-Evanġelju ta' Ġesu Kristu li ben ta' Alla. Di ħadd ma jagħmilha. Imma jagħmilha San Mark li miegħu din is-sena se nkunu nisemgħu l-Vanġeli ta' matul is-sena. Dan huwa l-eqdem Vanġelu li għandna, imma l-iktar wieħed żgħir. Dejjem jixtieq iwieġeb għal mistoqsija li nagħmlu, imma Ġesu minhu? Minhu Ġesu għalija? Marku hija dejjem ma' Pietru. Pietru li smajna anke t-tieni qari minn tiegħu ħal martirju fis-sena 64. U bejn snin 60 u 70 wara Kristu, Marku li kien dejjem miegħu ried li jwassal bxara tajba. Alla ħares issa li mit Pietru li qed imexxi il-kap tal-Knisja ma jkunx hemm xi ħadd li jwassalha dil bxara. U Marku jibda jikteb mhux biografija. Ma jiktibx l-istorja ta' Ġesu. Jikteb mumenti li lilna jolqtuna biex lilna jibdluna. Wara juża din il-kelma min jaf kemm nisimgħu aħna. Il-bidu tal-Evanġelju, ħammuru fuq l-ewwel kelma. Il-bidu enarche mill-Grik. Ifisser illi dak illi tfarrak fid-dinja irid jerġa' jiġġedded. Irid jerġa' jiġi kif kien fil-bidu. Ara ftit l-innoċenza tiegħek, iż-sbuħija tiegħek, kif kont fil-bidu. Jista' jkun li matul it-triq inti tkun tfarrakt, tkun tkissirt fir-relazzjoni tiegħek ma' Alla. U Alla jrid iġib dik il-paċi li kien hawn fil-bidu permezz ta' Ġesu jagħtiha lill-bniedem. U għalhekk x'hemm isbaħ milli ngħidu Vanġelu, u xi tfisser Vanġelu? Aħbar tajba. Kemm nisimgħu aħbarijiet li jniktuna, vera? Kemm nixtiequ li nisimgħu aħbarijiet aħjar milli qegħdin nisimgħu, vera? Kemm xi kultant aħna naqgħu fin-negattiv u nagħmlu omorna ingergru jew neqirdu u ftit ngħidu grazzi jew nuru r-ratti l-ħajr tagħna lill-Alla u l-Madonna bħalma nagħmlu kull meta niġu l-quddies għall-Ewkaristija. U San Mark li qed jikteb din il-bxara tajba l-Vanġelu, għalhekk ngħidu Vanġelu għax hemm aħbar tajba. Tmur fejn tmur ma jtielek ħadd.
U x'inhi l-aħbar it-tajba li lilna tolqotna qabel immorru lura d-dar minn dan is-santwarju. Meta ngħidu Vanġelu jew bil-Malti bxara tajba, Vanġelu Evangelion, mill-Griek aħbar tajba, bxara tajba. Għaliex bxara tajba? L-ewwel nett, bxara tajba għax inti tista' tirbaħ. U tirbaħ fuq iex? Fuq id-dnub u l-mewt. Il-bieraħ kienet il-kunċizzjoni. Dik hija r-rebħa tagħha, u r-rebħa tagħha Ġesu ried li nagħmluha tagħna, li nirbħu fuq il-mewt u nirbħu bid-dnub, fuq id-dnub, bis-saħħa ta' Ġesu Kristu. Bxara tajba. U t-tieni waħda, illi Ġesu ġej illum jiltaqa' magħna u għandu jerġa' jiġi fit-tieni miġja tiegħu. U kif kien ifissirha Marku? X'kellu ġa moħħu waqt li kien qed jikteb? L-ewwel nett, dil-kelma Vangelion għandna aħbar tajba. Imur qabel l-imperatur, irbaħna l-gwerra, irbaħna s-saram. U din l-aħbar it-tajba Marku jrid jagħtihilna f'Ġesu. Kemm hawn minna laqa ta' qalbu u jgħidlek jien ma mmurx knisja, jien ma mmurx inqer. Jiena il-mara tmur jien ma mmurx. Jiena mammet imma ma mmurx. X'inhi r-rebħa jekk mhux li mmissu ma' Ġesu? X'in tmiss ma' Ġesu irbaħta x'fiqt. Anki jekk ma fimx kollox, imma naf li hu fejjaqni. X'in tmiss ma' Ġesu kapaċi li x-xitan iġżibu żero. L-infern sħiħ ma jista' jagħmel xejn, ara kemm ifixklek, kemm jittentak, l-aħħar kelma mhix tiegħu imma ta' Kristu. Għalhekk bxara tajba, taqtax qalbek anke jekk għamilt ħajtek fid-dnub, anke jekk ħaduk fi sqaq ta' dnub, anke jekk ħbad ġoħajt minħabba rasi bsa tiegħek. Ġesu jrid jaqilek u lilek jgħidlek irbaħt, il-mewt ma ħa tagħmellek xejn, id-dnub tista' tirbħu fil-libertà tiegħek, irbaħt għax jien twelidt f'Betlem, nitla fuq is-salib biex int ma tibqax fit-telfin tax-xitan, imma tirbaħ fis-sewwa u fil-verità. U t-tieni storja. It-tieni storja marbuta mal-kelma Vangelion, bxara tajba, kienet tkun meta ħajtwieled xi ħadd. Imorru isma' ħajtwieled it-tifel tal-imperatur. Ejjew ħanilqgħuh. U għalhekk Marku qed jgħidilna isma' dak li twieled għaddina minn triq li kienet it-triq tal-esodu, dik li kienet fil-bidu, fetaħlu triq fil-baħar, inħejji triq biex inti tgħaddi minna, taqtax qalbek. U min twieled għalina? Twieled Ġesu. Ġesu ġie fl-istorja. Ħallaħam bħal tagħna. Id-demm minn ta' jisimha Marija. Setet tgħid dan Adam minn Admi, laħam minn laħmi, demm minn demmi. Imma di tagħtulna. U tagħtulna eżistijej għaliex twieled għalina, ħalli inti titwieled kemm hawn bżonn qabel dal-miliet. Li twelid isir fil-qalb. Aħna għandna ġirja bla nifs għal dak li hemm barra. Jalla aħna li niġu f'dan is-santwarju, aħna li aħna devoti tal-Madonna, aħna li l-Madonna sejħitilna, li l-Madonna tatna tant grazzi permezz ta' bina, aħna niftħu għajnejna u nejnu l-ħaddieħor. Għandi rigali ta' fanna minn kollox, għandna kliet, kollox programmat sas-7 ta' Jannar. Imma li f'paċi kun hemm qrara ta' paċi fil-qalb tiegħi, ma nafx. Imma li mpoġġi l-Ġesu f'qalbi, imma li nagħmel ftit paċi miegħi nnifsi u naħfer li l-nifsi l-żbalji li għamilt biex inkun nista' nilqa' u naħfer l-oħrajn. Kuraġġ ħbib tiegħi. Il-Madonna llum qed tagħmlilna kuraġġ. Hekk kien fil-bidu. Id-destinat li inti ma tibqax fid-dnub u l-egoiżmu u s-supervja tiegħek. Hekk kien fil-bidu li l-mewt ma tirbaħx, imma nirbħu fuq il-mewt. Hekk kien fil-bidu li d-dnub ma jibqax jaffiġna u jassarna
kemm hawn nies mdejqin għax huma ħabsin fit-toroq fil-pjazza u fid-djar tagħna, ħabsin fil-jasar tagħhom infushom u tad-dnub. U Ġesu b'din l-aħbar tajba li qed jagħtina l-Evanġelista Marku qed jgħidilna twieled, ġie imma terġa' jiġi u llum irid jiġi jiltaqa' miegħek. Mhux li kien insibu sens f'ħajjitna. Kemm nies ħasbu li ħajsibu s-sens fil-flus. Kont 1, 2, 3, 4. Imbagħad kemm nies ħasbu li se jsibu il-paċi ta' qalbhom fil-popolarità li tagħti d-dinja, d-divertiment, ix-xalar. X'injgħaddi imbagħad kemm nies ħasbu li fid-droga sintetika ordnata għal milietu l-ewwel tas-sena fl-alkohol rridu nibżgħu minnu għax qerriet joqtlok. Ħasbu li se jsibu l-ferħ imbagħad u inti u jien. Hekk il-Madonna qed tgħidilna llum għandek aħbar tajba, qalb tant aħbarijiet ħażina. Għażel Ġesu. Ġesu mhux aħbar li jagħti, hu stess. Ġesu stess. Ma jafx li fikun pożittiv, aħbar tajba, il-maħfra, l-imħabba. Ejjew nifirħu bibtijaj, għandna x'nifirħu, mhux mertu tagħna, aħna midinbin. Immiva fil-klim ta' Ġwanni l-Battista, ejjew nikkonvertu, ħanispiċċa. Jekk inti taqbad il-karozza u tkun trid tmur ta' Pinu u tinduna l-iżbaljajt it-triq u bqajt sejjer in-naħa l-oħra, x'tagħmel? Tieqaf, iddawwar u terġa' tipprova ssib it-triq. Hekk il-midneb jalla jinduna, jieqaf u bil-qawwa ta' Alla u l-għajnuna tal-Madonna isib id-direzzjoni ta' ħajtu dak li jagħti s-sens veru lil ħajjitna. Amen. Nistqarru l-fidi tagħna, jiena nemmen falla wieħed il-missier li jista' kollox. Ħalaq is-sema u l-art, dak kollu li jidher, dak li ma jidirx. Mulej wieħed Ġesu Kristu iben waħdini ta' Alla. Imnissel mill-missier qabel f'kull żmien. Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru. Imnissel mhux magħmul, natura waħda mal-missier u bih sar kollox. Niżel mis-smawiet għalina l-bnedmin u għall-fidwa tagħna. Ħal ġisem bis-seta tal-Ispiritu Santu minn Malija Verġni sar bniedem. Salbuha lina bata taħt Ponzju Pilatu, mietu difnuh. Fit-tielet jum qam minn bejn l-wiet skont il-kodba mqazza. Tela s-sema u qiegħed fuq il-lemin tal-missier. Għandu jerġa' jiġi fil-glorja biex jagħmel mill-ħajjin u l-mejtin. Is-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. L-Ispiritu Santu mulej li jagħti ħajja, li ġej mill-missieru mill-liben, li jum weġġaħ fl-imkien mal-missieru mal-liben u tkellem b'fomm il-profeti, Knisja waħda, qaddisa, kattolika, apostolika, nistqarma mudija waħda għal-maħfra ta' dnubiet, nistenna qawma mill-imwiet u l-ħajja żmien li ġej. Kemm għandna x'nirringrazzjaw l-Alla li qed jagħtina aħbar tajba. Kemm għandna bżonna. Ejjew nresqulu t-talb tagħna. Tolbu għall-Papa Franġisku, għall-Knisja kollha l-aktar dawk li se jippritkaw għada biex bħal Ġwanni l-Battista iwasslu bxara tajba ta' konverżjoni u indiema nitolbu. Nkomplu nitolbu biex tieqa fil-gwerra. Kull minuta hija traġedja kbira. Mhux għal dawk in-nies biss, imma l-umanità kollha. X'se jieħdu bl-armi qerrieda? X'se jieħdu bit-tixrid tad-demm? U jekk fuq livell mundjali nitolbu għal paċi, hawnhekk minn das-santwarju ejjew nitolbu biex ikollna paċi f'qalbna, bejnietna u nagħmlu paċi biqrara tajba, paċi ma' Alla. Nitolbu
l-eżistana mejtin, il-mejtin benefatturi ta' da santwarju biex intmu lejta tijom mistriħa għal dejjem fil-ġenna. Nitolbu. Ekku jett il-ħafna nies illi jgħidulna biex nitolbu għalijom u jien qed nitlob ma'kom. Nitlob ma'kom għal dak is-seminarista li għandu bżonn it-talb. Nitolbu għal dak is-saċerdot li se jagħmel operazzjoni. Nitolbu għal dawk in-nies li ġew minn Malta, intom, nies oħrajn li jixtiequ jiġu ħdejn il-Madonna biex jgħidula grazzi. Ejjew nitolbu hekk biex dawn il-ġranet ikunu ġranet mhux ta' fixla biss, imma ta' direzzjoni lejn Alla. Dan kollu nitolbulek bi Kristu Sidna. Ejja fostna mulej biex tifdina midlu. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob l-Alla missier illi jista' kollox. Taffi mulej il-korla tiegħek, il-qattal pumli u s-sagrifiċċju tagħna. Fejn ma jwaslux il-merti tagħna, għatina int l-għajnuna tiegħek. Bi Kristu Sidna, il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l fuq. Niżżuħar lil mulej Alla tagħna. Sewwa xieraq tassew mulej Missier Qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġita s-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien inroddulek ħajr bi Kristu Sidna. U bl-ewwel miġja tiegħu fis-sura f'qajra ta' bniedem temm il-pjan li jint ħejjejt minn qabel. Fetħilna triq tas-salvazzjoni biex meta jiġi darb'oħra fis-sebħ tal-kobor tiegħu niksbu fl-aħħar bid-djar il-premju li issa qegħdin nisru għalih nistennewh għax kont int stess li wettulna għalhekk mal-anġli u l-qaddisin infaħruk u bil-qalb flimkien intennulek. Qaddis. Qaddis tassew int mulej intlajn ta' kull qdusija. Qaddes għalik nitolbu dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Meta kien ser jingħataw minn raj ħibati ħal-ħobs radd il-ħajr qasam tal id-dixxipli tiegħu qal ħudu u kulu il-koll minn dan. Għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara li klaħal kalċi reġa' radd il-ħajr tal-id-dixxipli tiegħu qal ħudu u jxorbu minnu il-koll. Għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem.
id-dem li jixxerret għalikom u għal-bnedmin kollha għal-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi jinħabru xandru bil-fer. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Miċ-ċokontana qed nitolbu l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li qed nieħdu sehem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Mulej, ftakar fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba mal-Papa Franġisku, l-Isqof tagħna Anton u l-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek, ħenna għalina il-koll nitolbuk, katililna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem mal-Verġni Mqazzom Malla Marija, San Giuseppe, l-Apostli, San Ġorġ Preka u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberja tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel illi magħhom infaħruk, insebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek u Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġih kull glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Namlu l-qalb, intennu t-talba tas-salvazzjoni tagħna missierna. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrinna l-nubietna, bħalma naħfru minn ħati għalina, iddaħħalniex fit-tiġrin. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tiba l-ħina tiegħek il-paċi fi żmienna. Hekk inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet, aħna nistennew nittamaw lejna u l-miġġija tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed l-Apostli tiegħek inħallilkom isliem, natikom islim tiegħi, tħarix lejn dnubietna iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija sliem, għatija laqda li jintrit fija. Int li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom, għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, ħaruf Alla d-nubiet tad-dinja. Ħaruf Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, għatina l-paċi. Dan hu il-ħaruf Alla, dan hu li jneħħi d-nubiet tad-dinja, ħen jindawk mistiedna għal din l-ikla tal-ħaruf. Qarbina ta' xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija, imma ġara darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok illi tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi Ġesu tiegħi li xjiena li naqgħod miegħek. Ħeġġiġli bil-mħabba għalik.
biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen dejjem fik, nittama fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Amen. Ejju issa fi ftit skiet nirringrazzjaw lill-Alla li tana l-kelma, tana lilu nnifsu bħala bxara tajba. Hekk irroddulu ħajr li wassalna għal din l-Ewkaristija. U bil-wifqa ringrazzjament tal-wara tqarbin. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Nitolbu issa li ħadna dal-ikel tas-sema, miċ-ċokontana nitolbuk mulej biex bis-sem li nieħdu f'dal-misteru tallimna nqisu bil-għaqal is-siwi tal-ħwejjeġ tad-dinja u norbtu qalbna mal-ħwejjeġ tas-sema. Bi Kristu Sidna, ftit avviżi marbuta mal-Avvent u l-Miliet, kull flaxija, kull nhar ta' ħadd flaxija hawnhekk ikun hawn dik li ngħidula l-lezzjo divina. It-tifsir tal-kelma talla tkun ftit iktar mit-tul minn dak li nagħmlu fil-pritka. Min minnkom jista' jattendi jew segwu permezz tas-social media. Kull nhar terba' u nhar ta' sibt fit-8:15 filgħodu ninġabru fil-kappella tal-Madonna biex hemmhekk jingħadu t-talb tas-salmi. Fuq l-artal tal-ġenb din in-naħa hemm siġra tal-karità ħalli nistgħu niġbru offerti ta' ikel jingħataw lill-familji fil-bżonn. Filwaqt li nhar it-30 ta' Diċembru is-santwarju se joffri 100 ikla lil persuni fil-bżonn. Dik is-siġra hemm ukoll qalb biex bija min jixtieq jixħet l-offerta tiegħu f'din il-qalb, kull ikla tiswa 25 euro. Kulħadd jista' joffri kemm jixtieq. Filwaqt li t-tlieta nistgħu morru nagħtu d-demm it-3 12 ta' Diċembru bejn is-sija u l-5 il-Berġa tax-Xewkija nieħdu magħna l-karta tal-identità. Nitolbu issa l-barka ta' Alla.
Il-mulej ma'kom, iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu.